From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith.
F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nagħtikom merħba eżiż għal din l-Ewkaristija illum fiċ-ċelebrazzjoni tat-tifkira ta' San Ġwan Bosco saċerdot. San Ġwan Bosco illi ta' ħajtu għal ħidma tiegħu fost it-tfal u żgħażagħ fid-Djoċesi ta' Torin. Twieled minn familja fqira, ma mbagħad fis-saċerdozzju tiegħu ngħata kollu kemm hu għal din il-ħidma li għadha sejra sal-ġurnata tal-lum. Forsi jkun tajjeb illum ukoll anke nitolbu għas-Salesjani f'Malta li qed ikomplu dil-missjoni ta' San Ġwan Bosco. Ejjew ħuti narfu ħtiet ħalli kif jixraq niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-laħallejt mirjieti, tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrina dubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inżejjint lis-saċerdot San Ġwan Bosco biex ikun missier u mgħallem ta' żgħażagħ. Imla lilna wkoll bl-istess ħeġġa ta' mħabba biex infittxu l-erwieħ u naqdu lilek biss bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien, is-Sultan David qal li Ġoab u l-kmandanti tal-eżerċitu li kienu miegħu: Morru duru ma' tribujiet kollha ta' Iżrael minn Dan sa Berseba u għoddu l-poplu biex jien inkun naf lat tal-poplu. U Ġoab ta' lis-Sultan lat taċ-ċensiment tal-poplu li kien ilaħħaq għal Iżrael minn 800,000 raġel kapaċi jislet ix-xapla u għal Ġuda 500,000 raġel. Iżda wara ċ-ċensiment tal-poplu, David ħass qalbu ittaqtaq u qal lill-mulej: Dnibt bil-kbir bli għamilt. Issa mulej, neħħi nitolbok dan il-ħażen tal-qaddej tiegħek għax tbellaħt bil-bosta. X'ħin David qam filgħodu, il-mulej kellem lil Gad il-profeta, il-veġġent ta' David, u qallu: Muru għajt lil David, dan jgħid il-mulej: 3 ħwejjeġ qiegħed inqegħdlek quddiemek, għażel waħda minnhom u jien nagħmililek. U Gad maran David u ħabbarlu u qallu: Trid int li jiġuk 3 snin ta' għaks fuq l-art? Jew taħrab għal 3 xhur minn quddiem l-għadu tiegħek u hu jiġri warajk? Jew nkella li jkun hemm 3 ijiem pesta f'pajjiżek. Issa ħsibha u għajdli x'għandi nwieġeb lil min batni. U David wieġeb lil Gad: Inħossni f'dieqa kbira, ħalli naqa' fit il-mulej għax kbira ħlina tiegħu, imma ma rridx naqa' f'idejn il-bnedmin. U l-mulej bagħat il-pesta f'Iżrael minn filgħodu sal-ħin miftijam u mietu mill-poplu minn Dan sa Berseba 70,000 ruħ. Meta l-anġlu kien sejjer imittidu għal fuq Ġerusalem biex jeqrida, il-mulej sobieħ mid-deni u qal lill-anġlu li kien qiegħed jagħmel ħerba mill-poplu: Biżżejjed, żomm idek. Dak il-ħin l-anġlu tal-mulej kien qiegħed ħdejn il-qija ta' Arawna, il-Ġebużi.
Xin David lemaħ lill-anġlu jaħbat għan-nies kellem lil mulej u qallu: Arani, jien dnibt, jien għamilt id-deni. Imma dawn in-naċ x'għamlu? Ħatkun nitolbok idek fuqi u fuq dar missieri. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien: aħfir li mulej il-ħażen tiegħi. Aħfir li mulej il-ħażen tiegħi. Ħini il-bniedem li ħtijietu maħfura li għandu dnub tiegħu mistur. Ħini il-bniedem li jebda ħażen ma jodlu l-mulej u ma għandu ebda erq f'qalbu. Flimkien: aħfir li mulej il-ħażen tiegħi. U bid-dnub tiegħi jien nistqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jiena qed quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u int ħfirt li l-ħażen tad-dnub tiegħi. Flimkien: aħfir li mulej il-ħażen tiegħi. Għalhekk kull minu twajjeb lilek jitlob fi żmien in-niked, jekk ifuru il-mijiet kotrana lilu qatt ma jilħquh. Flimkien: aħfir li mulej il-ħażen tiegħi. Int kien għalija, bit-taħbit ħarisni, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Flimkien: aħfir li mulej il-ħażen tiegħi. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom jgħid il-mulej u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt daħal jagħlem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu: Minejn kisbu dan kollu? U x'inhu dan il-erf li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-eġubijiet kbar bidejh? Da mhuwiex il-Mastru Daxxa bin Marija u Ġagbu u Ġosé u Ġuda u Xmun u ħutu l-bniet mhumiex hawn magħna? Huma skandalizzaw ruħhom minħabba fih. Għalilhom Ġesu: ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu ħlief li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ġesu mar idur l-irħula ta' dawk li nħawi jgħallem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm tħossok imweġġa meta xi ħadd jirrifjutak, jew iwarbek, jew nkella iwaqqek għaċ-ċajt, jew nkella jirridikolak. Hekk ġralu Ġesu llum fis-silti li għadna kif rajna, bħal ma jagħmel kull nhar ta' Sibt, daħal fis-sinagoga tar-raħal fejn kien trabba, Nażaret. In-nies kienu jafu sew lil Ġesu għax hemm trabba. Kienu jafu kif ngħidu bil-Malti ir-razza u r-radika tiegħu. Kienu jafu kol anke s-sena tiegħu. Dan mhuwiex il-Mastru Daxxa bin Marija.
kienu jafu kollox dwaru, għalhekk għax kienu jafu kollox dwaru, skandalizzaw ruħhom minħabba fih. Dil-kelma skandalizzaw hekk hija kelma tqila ħafna li għatina San Mark, għax il-kelma skandlu għalina tfisser tfixkil u fil-fatt hekk ġralhom in-nies ta' Nażaret tfixklu minħabba fih. U allura meta in-nies ta' Nażaret ġralhom hekk, Ġesu ħassu imblukkat u ma seta' jagħmel ebda miraklu ħlief kif jgħidilna l-Vanġelu li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom. Imma Ġesu hekk il-Vanġelu jgħidilna Ġesu ma għatax qalbu. L-aħħar sentenza tal-Vanġelu Ġesu ma ridur l-irħula ta' dawk li nħawi jgħallem. Ma għatax qalbu. U allura din l-attitudni dil-imġiba ta' Ġesu għandha wkoll anke tgħin nagħmel mistoqsija li l-nifsi. Kif naġixxi jien meta niġi f'sitwazzjoni bħal din, f'sitwazzjoni bħal ma sapruħu Ġesu? Kif nagħmel? Jista' jkun hemm diversi toroq. Jew nidħol ġoqgħu xorti u nipproteġi lili nnifsi bil-possibilità ta' depression. Għaliex ovvjament ir-rifjut jista' jkollu dik il-konsegwenza. Jista' jkun ukoll it-triq l-oħra forsi li ngħidu ma rridux jafu u forsi anke nitlob kastik tal-li ma aċċettawnix. Jew nkella it-triq l-oħra tkun eżattament kif għamel Ġesu fil-Vanġelu, nibqa' determinat li nkompli għaddej, nibqa' naħdem avolja nsib it-tfixkil. Fil-fatt hekk ġralu wkoll anke San Ġwan Bosco fil-ħajja tiegħu. Kien qed jgħix f'sitwazzjoni fejn id-Djoċesi ta' Torin kienet maħkuba minn antiklerikalizmu kbir, mhux xorta waħda baqa' għaddej. U Alla ħares ta' qalbu San Ġwan Bosco, Alla ħares ukoll ta' qalbu pereżempju San George Preka kienu determinati li bqgħu għaddejjin. U allura Ġesu ħassu mweġġa bin-nies ta' Nażaret, però ma taqax qalbu. U għalhekk illum permezz ta' l-Ewkaristija lil mulej nitolbu l-grazzja tal-kuraġġ biex bħalu nibqa' nagħmel il-ġid minkejja diffikultajiet, ostakoli li nsib fil-ħajja tiegħi. Mhux faċli, però bil-għajnuna tal-Alla l-imbierek kif għamlu San Ġwan Bosco u San George Preka kapaċi nimxu. Aħna nfaħru lill-Alla llum għal-ħerqa li bija żejjen lil San Ġwan Bosco biex jieħu ħsieb it-tfal u żgħażagħ u jbedhom il-perikli tad-dinja tal-ħażen, nitolbu lill-Alla biex jieħu ħsieb it-tfal u żgħażagħ Maltin u jżommhom il-bogħod minn kull ma jista' jittelfilhom il-fidi tagħhom. Dawwel il-Knisja tiegħek f'pajjiżna mulej biex tara fis-sinjali ta' żminijiet u tidher liż-żgħażagħ tal-lum bħala triq waħdanija li twassal għall-għena veru, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejn li tfal u żgħażagħ tagħna jaslu biex jarfu li l-aqwa ħabib tagħhom u ibnek il-għażiż Ġesu Kristu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biet minn fostna kull talim u kull ideoloġija li ma jaqblux mal-Evanġelju tiegħek biex ma jqarqux l-tfal u żgħażagħ tagħna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għat-talb ta' San Ġwan Bosco nitolbuk mulej sabiex fil-familji tagħna wkoll ikun hemm il-grazzja tal-kuraġġ li ma jaqtawx qalbhom quddiem sitwazzjoni diffiċli, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li bl-imġiba kollha ħlewwa u bl-imħabba tagħna bħal San Ġwan Bosco inkunu ta' eżempju għat-tfal u żgħażagħ tagħna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, illa għattab li qed nagħmlulek illum għat-tfal u żgħażagħ tagħna biex ikollhom dejjem għall-liema tajba li bħal San Ġwan Bosco
ikollhom għal qalbhom it-talim tal-Evanġelju tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-missieri sta kollox. Jilqa' l-mulej mill-dejk is-sakrifiċċju għat tifħiru glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox, ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Bosco. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex din l-offerta li xira tal-glorja u s-seta tiegħek tatina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-fert lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Bosco, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek li ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex finrajh ħibati, ħa il-ħobs, ratti l-ħajra qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubit. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġwan Bosco l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn nobitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu bil-qalb il-paċi l xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu,
Jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-qarbina mqazza, għamel u għalla li tista' kollox, li nimxu dejjem fuq l-eżempju ta' San Ġwan Bosco, biex bla qiegħda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesenna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu wissew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urinna li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dubitna, eħlista minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Lum nikkonsidraw il-misteri tal-glorja. L-ewwel misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema jekk da fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina llum, għafirna d-dubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina,
u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritint kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi bimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. It-tielet misteru tal-Glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bart l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tidhi saltnatek. Ikolli tritin kif fis-sema jgħida fl-ard. Ħobsa ta' kuljum atina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. U la daħanix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Il-raba misteru tal-Glorja, meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tidhi saltnatek. Ikolli tritin kif fis-sema jgħida fl-ard. Ħobsa ta' kuljum atina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. U la daħanix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slema lik Marija bil-grazzi b'mlija l-mulejmijek.
imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Il-ħames misteru tal-Glorja. Meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tidis ħaltnatik. Ikolli tritint kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobza ta' kuljum għatina l-lum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tijalina, u la daħanix fit tiġrib izdaħlisna mid-deni ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Salve Regina. Sliem għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, sliem għalik. Lilek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibkun nolfu f'dan il-witta dmuħ. Eja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o Pija, o Ħelwa, o Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tidis ħaltnatik, ikolli tritint kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobza ta' kuljum għatina l-lum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tijalina, u la daħanix fit tiġrib izdaħlisna mid-deni ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom għamulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-darb ta' dejjem jiddirilhom. Jistriħu fil-paċi. Amen.
Litanija Lauretana. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missir eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza Xeba ta' xbejbit. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li zjed safja. Itlob għalina. Li zjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollha kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull seta. Itlob għalina. Xebba kollha ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Ammara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dien Verġini. Inkunu meħlusin mid-dwejq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirtu iżjiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slem għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Marti. Itlob għalina. San Turokku. Itlob għalina. San Pawl Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. San Juan Bosco. Itlob għalina.
Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għall-Kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbierek San Ġusepp Parus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-Anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.